Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. Tnediet skola ta' taħriġ fiħdan l-Istitut tal-Istudji tat-Turiżmu l-ITS bilan l-servi ta' għajnuna biex jintlaħqu l-ħtiġijiet tal-industrija tat-turiżmu. L-ITS Training School se tkun impenjata biex tindirizza n-nuqqasijiet ta' ħiliet fl-industrija tal-ospitalità u t-turizmu kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Waqt it-tnedija tagħha f'konferenza tal-aħbarijiet f'Dar il-Mediterran fil-Belt, il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech spjega li l-għan tagħha u li tipprovdi programmi ta' taħriġ innovattivi u ta' kwalità għolja li jtejbu l-ħiliet tal-ħaddiema u l-provvista ta' servizz ta' kwalità fl-industrija. Intqal kif il-programmi li toffri se jkunu mirati biex jiżguraw il-professjonisti mħarġa mill-iskola ta' taħriġ tal-ITS jilħqu u jaqbżu l-aspettattivi tal-klijenti kif ukoll tal-kumpaniji. Dan l-iskola se tkun qed tipprovdi korsijiet ta' taħriġ ta' kwalità, aġġornati u relevanti biex tindirizza l-ħtiġijiet speċifiċi tal-industrija fost oħrajn. Fenech qal li din l-iskola se toffri firxa wiesa ta' programmi ta' taħriġ maqsuma fuq 5 taqsimiet: il-ġestjoni tal-lukandi, l-ikel u x-xorb u kif ukoll programmi oħra ta' taħriġ. Spjega li wara t-taħriġ li għamlet l-iskola irċevew rispons pożittiv ħafna minn bosta kumpaniji li benefikaw mill-programmi ta' taħriġ. 98% ta' dawk li wieġbu klassifikaw it-taħriġ bħala wieħed tajjeb ħafna. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo spjega li din l-iskola se sservi ta' għajnuna biex isir aktar investiment fir-riżors uman f'dan il-qasam. U spjega li permezz ta' aktar taħriġ fir-riżors uman ikunu jistgħu jintlaħqu l-għanijiet u l-iskopijiet ta' din l-industrija u bekk jitwassal l-aqwa servizz possibbli.